Fid-diskors politiku tal-ħadd filgħodu fuq Net FM il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kien mistoqsi dwar l-emendi fil-liġi li qed jippreżenta l-Gvern fil-kundizzjonijiet marbuta mal-kisba tad-divorzju. Hawnhekk Bernard Grech tkellem dwar meta hu kien kontra dħul tad-divorzju f'pajjiżna. Filwaqt li l-Gvern propona bdita liġi introdotta kważi 10 snin ilu biex din tirrifletti realtajiet tal-lum, issa Bernard Grech saħaq li għadu jrid jiddiskuti. Oppożizzjoni għaliex l-oppożizzjoni mhijiex shallow, l-oppożizzjoni ħatkun qiegħda tiddiskuti internament. Intant f'intervista ta' madwar kwarta l-kap tal-oppożizzjoni Bernard Grech reġa' tefa' dubji fuq il-vaċċin tal-COVID-19 u għanfex jattakka lill-Prim Ministru Roberta Bela u qal li l-Prim Ministru qed jittama lill-poplu bil-vaċċin. Il-Prim Ministru qed jittamana li l-vaċċin waħdu se jżolvi kollox. Din id-dikjarazzjoni segwi oħrajn mill-kap tal-oppożizzjoni fejn fija qal jittama li dan il-vaċċin jiffunzjona. L-istess oppożizzjoni kienet saħqet li l-vaċċin mhuwiex is-soluzzjoni. Quddiem ċertifikat pożittiv mill-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu l-inqas rata ta' qatt fiż-żona euro, Bernard Grech ukoll kien negattiv. Sal-lum forsi għadna qegħdin imniħirna ftit il fuq minn wiċċ l-ilma. Imma jistgħu jgħaddu xhur fejn ħankunu taħt l-ilma.